Il-Kunsilieri tal-Partit Nazzjonalista jistgħu jiġbru d-dokument tal-vot tagħhom li permezz tiegħu ikunu jistgħu jivvotaw għal ħatra tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista mid-Dar Ċentrali sa nhar is-Sibt li ġej, kif spjega ma' dan l-istazzjon iċ-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali Francis Zamid-Demek. Jinġabar mid-Dar Ċentrali f'Malta, jew anki mill-Dar Ċentrali tal-Partit ġewwa Victoria Għawdex, il-ħin huwa kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija, ħlief is-Sibt li huwa sa' satejn war l-ofsinhar. Id-dokument tal-vot huwa maqsum fi 3 partijiet peress li teżisti l-possibilità li l-Kunsilieri jkollhom jivvotaw mhux biss il-ġimgħa 30 ta' Novembru iżda anke l-għada is-Sibt l-1 ta' Diċembru. Ir-raġuni għaliex huwa maqsum fi 3 partijiet hija li għandek il-parti li tintuża fl-ewwel ġurnata tal-votazzjoni jekk dikinhar ma jkunx hemm riżultat konklusiv, jiġifieri jekk ebda kandidat ma jġib aktar jew minimu ta' 2/3 tal-voti mitfuqa, allura ikun hemm it-tieni round il-ġurnata ta' wara. Flaqa bejn il-kandidati Simon Busuttil u Tonio Fenek flimkien mal-Kummissjoni Elettorali intlaħaq ftehim li jekk ħadd mill-kandidati ma jġib iż-2/3 li jitlob l-istatut, dak il-kandidat li jġib l-inqas voti jirtira n-nomina tiegħu. It-tnejn li huma u esprimew ftehim u esprimew biex ngħidlek dispożizzjoni min naħa tagħhom it-tnejn li min ikun ġab l-inqas jirtira mill-tiġrija ħalli l-għada xorta waħda però ikun irid jittieħed vot fuq min ikun ġab l-aktar voti għaliex xorta waħda dak il-persuna ikollu bżonn il-konferma ta' 2/3 tal-voti mitfuqa. Jekk dan ikun il-każ it-tieni votazzjoni għal kandidat li jġib l-akbar ammont ta' voti fl-elezzjoni tal-ġimgħa 30 ta' Novembru issir l-għada is-Sibt l-1 ta' Diċembru.